Il-Maġistrat Joe Mifsud ikkritika lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għad-dewmien tal-atti fil-każ tal-qtil doppju ta' Ħalaxa, atti li waslu fl-istess ġurnata li kellha tkompli l-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Joseph Bonici li jinsab akkużat bid-delitt ta' ommu u oħtu f'Marzu li għadda. Il-Maġistrat iddikjara li dan huwa xejn għal każ tipiku ta' bad management fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fost oħrajn Bonici jinsab akkużati li wara li sparalhom tiri b'arma tan-nar ħeba l-katavri tagħhom billi diffinhom fil-ħamrija. Skont il-prosekuzzjoni Joseph Bonici mhux biss qal kif wettaq id-delitt iżda wkoll li dan kien ilu jippjanah u li nasab lill-ommu u lill-oħtu biex joqtolhom. Ħareġ li d-delitt kien ilu preparat ġimgħat u ħaffer ħofra minn qabel biex jidfinhom fiha. Fil-fatt mill-investigazzjoni ħareġ li Bonici kellu rabja kbira u fit-tul lejn ommu u oħtu li waslitu biex qatilhom. Sadattant il-Maġistrat Joe Mifsud informa lill-qorti li l-aċċess li kien skedat biex isir it-tnejn wara nofsinhar ġie postpost e kif il-qorti ġiet informata mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li diġà nġibed video tal-post. Il-każ mistenni jkompli l-erba' fejn suppost se jitkomplew jistemaw ix-xhieda li fil-maġġoranza tagħhom huma esperti, disa b'kollox. Dawn kellhom jiġdu tnejn imma jew ma kinux informati jew ma tfaċċawx. Fid-dawl ta' dan fl-aħħar tas-seduta il-Maġistrat Mifsud wara d-diżappunt kbir tiegħu dwar il-fatt li l-qrati jimxu bil-mod huwa determinat li jbiddel din il-kultura. Min-naħa tagħha l-arusa tal-akkużat ippreżentat rikors biex iċ-ċwievet ta' residenza fejn sar id-delitt jiġu rilaxxati biex tkun tista' tiġbor ħwejjeġha.